Fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tas-sibt li għadda, il-Partit Laburista kiseb 141,267 vot li jfisser 54.29% tal-voti mitfuha waqt li l-Partit Nazzjonalista ġab 98,611 vot jew 37.9%. Dan ifisser li d-distak bejn iż-żewġ partiti ewlenin kien ta' 42,656 vot. Il-Kummissjoni Elettorali ħabret ir-riżultat uffiċjali għall-ħabta ta' tlieta ta' filgħodu, jiġifieri anqas minn 24 siegħa minndu beda il-proċess tal-att tal-voti li din id-darba sar b'sistema elettronika. Il-Membru Parlamentari Ewropew Laburista Mirjam Dalli kienet l-ewwel mis-sitta ddikjarati eletta fl-ewwel att b'63,438 vot. Hija kienet segwita mill-Ewroparlamentari Nazzjonalista Roberta Metzola b'38,206 voti, it-tnejn li huma rnexxilhom jaqbżu il-kwota ta' 37,174 vot. It-tielet kandidat l-aktar preferut kien l-Ewroparlamentari Laburista Alfred Sant li fl-ewwel għad ġab 26,592 vot. Huwa ġi elett fl-14-il għad b'37,239 vot. Wara ħġi elett l-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Kaza li kiseb 20,493 vot fl-ewwel għad, iżda mbagħad dam sa 38 għad sabiex ġi elett b'38,790 vot. Il-kandidati Laburisti Alexa Ġussaliba u Ġozjen Kutajjar ġew eletti mingħajr kwota fid-39 qatt. Aġus is-Saliba ġab 18,808 voti fl-ewwel qatt u ġi elett b'35,823 vot fil-waqt li Ġozjen Kutajjar ġabet 15,603 voti fl-ewwel qatt u ġiet eletta b'32,235 vot. Kollox għal din l-elezzjoni kkontestaw 41 kandidat li 12 minnhom ħarġu mal-Partit iż-żgħar. L-aktar partit li ġab voti fost il-Partit iż-żgħar kien Imperium Ewropa li miegħu kkontesta biss Normin Lowell u ġab 8,238 vot fl-ewwel qatt. Kollox bejnietom is-sitt partiti iż-żgħar ġabu 20,334 vot, jiġifieri 7.83% tal-voti validi. Fl-elezzjoni tas-sibt li għadda kien hemm 9,810 voti invalidi. Nhar is-sibt li għadda l-poplu vvota wkoll fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ta' madwar Malta u Għawdex. L-att tal-voti għal dawn l-elezzjonijiet se jsir bejn nhar l-erba u l-ġimgħa li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.